Ħatta u l-aħħar xhur esperjenzajna żieda mill-aspett diplomatiku, mill-aspett politiku mal-Ġappun fejn tintejbu relazzjonijiet bilaterali ħalli bekk inkunu nistgħu anke bħala pajjiż nisfruttaw il-possibbiltajiet kbar li jeżistu f'dan il-pajjiż li huwa pajjiż ferm akbar minn Malta. Dan wassal biex mhux biss nikkunsidraw li nkomplu ntejbu daw ir-relazzjonijiet u li nżidu anki l-kummerċ ma' dan il-pajjiż, imma ddeċidejna li niftħu ambaxxata ġdida ġewwa Tokyo biex bekk inkunu nistgħu nsaħħu il-possibiltajiet ta' pajjiżna, speċjalment il-komunità kummerċjali li jidher li hemm rieda u hemm xewqa mhux biss minn naħa Maltija li naħdmu Ġappun, imma kif jiena informat anki minn naħa Ġappuniża li jaħdmu ma' pajjiżna. Allura dan nistgħu nkomplu nagħmlu aħjar billi konna preżenza anki fiżika permezz ta' ambaxxata ġewwa l-Belt Kapitali Tokyo. Kellimna wkoll kif nistgħu nkunu anki supported mill-ambaxxata se tidfa' fil-Ġapan, però anki hawnhekk nistgħu naħdmu jitfit ma' Trade Malta mal-Malta Enterprise u anki mal-Malta Chamber of Commerce. Però din hija għalija memorja sabiħa li anki sab il-ħin l-Honorable Minister Carmelo Abela biex jilqana, jilqa l-kumitat tagħna u nemnu flimkien li l-futur tej Malta u Ġapan huwa kbir.